Fost attivitajiet politiċi u ġrajiet oħra, il-jum tal-ħadd kien ikkaratterizzat minn diskussjoni dwar jekk ħanut tal-pastizzi hux ta' livell għoli biżżejjed biex jilqa' nies importanti bħal Prim Ministri. Dan wara kumment fuq Facebook fejn il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Enfenek tkażat għax il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' martu u Prim Ministri oħra marru għand tal-pastizzi, post li Fenek sejħet komin u krud. Lilin mill-kontroversja politika fiha nnifisha, tkellimna ma' soċjologa Dr. Josen Kutajjar li l-ewwel net innutat kif il-parametri ta' x'inhu ta' klassi għolja jew baxxa huma xi ħaġa li noħolqu aħna stess. Żiedet tgħid li f'soċjetà fejn hemm sforz favur l-inklusività għandha titnaqqas id-distinzjoni bejn livelli diversi tas-soċjetà. Meta tgħid soċjetà għandek ħafna gruppi diversi. U jekk il-politiċi tagħna ma jkunux jafu x'qed jiġri fil-gruppi diversi, ma jkunux politiċi għalija, inti trid titħallat ma' kulħadd biex tkun taf il-bżonnijiet ta' kulħadd. Dwar kemm x'inhu ta' klassi għolja u baxxa noħolquha aħna stess, Kutajjar fakret fil-jazz. Stil mużikali li fil-bidu kien meqjus ta' livell baxx li llum sar xi ħaġa ta' kultura ferm iktar għolja. Pereżempju aħna l-pastizzi ma tinqasuh forsi low culture. Imma dik hija waħda mill-ikel li jirrepreżenta l-Maltin. Jiġifieri aħna minnih low culture għax hu Malti forsi? Lilin minn jekk il-pastizzi hux ta' livell għoli jew baxx, staqsejna mistoqsija iktar diretta. Politiku jew mexxej għandu jitħallat ma' kull tip ta' persuna? Ħarset lejn okkażjonijiet fejn nies bħall-eks President Amerikan Barack Obama iltaqa' ma' nies hekk imsejħa komuni jew saħansitra partikolari. Xi ħaġa li tat dimensjoni iktar umana lill-President Amerikan filwaqt li ferħet mhux ftit lill-mistiedna tiegħu.